It-tellet f'posta it-tieni parti tal-pont pedonali fi triq it-Tiġrija għal rotot bil-mixi u bir-rota aktar siguri bejn il-Marsa u Ħalqormi. B'hekk issa dan il-pont mistenni jitlesta fil-ġimgħat li ġejjin. Dan hekk kif se jkun qed jitpoġġa taraġġ u lift ieħor f'punt pedonali ġdid fi triq it-Tiġrija li issa huwa maqut mal-karreġġjata fi triq Diċembru 13 lejn il-Belt Valletta. B'hekk issa l-pont ser joħloq rotta aktar sigura minn fuq 5 karreġġjati li minnhom jgħaddu karozzi f'veloċità. Il-perit Corin Dimek spjegat kif dan il-pont kien bżonjuż f'dawn l-akkwati sabiex mhux biss il-karozzi ma jkollhomx għalfejn jieqfu biex jaqsmu n-nies, iżda wkoll it-triq saret waħda iżjed sigura għal dawk li jivvjaġġaw bil-mixi jew bir-rota. Is-sibt li għadda t-tellat it-tieni u l-aħħar parti ta' dan il-pont pedonali li jaqqat triq it-Tiġrija ma' triq il-Jum ġol Marsa stess. Dan l-istess pont huwa idea effiċjenti u sigura ħafna bħala qsim pedonali għaliex qabel kellek nies jaqsmu 5 korsijiet dirett u anke jippruvaw jaqsmu l-barriers ċentrali għad-detriment ta' ħajjithom bil-karozzi ħinkollu dejjem minn magħhom. Il-pont ta' triq it-Tiġrija huwa s-sitt pont pedonali li qed isir minn Infrastructure Malta. L-Aġenzija diġà bniet 3 pontijiet ġodda għal mixi u roti fil-Blat tal-Bajda f'Ħallu aw Fraħal ġdid. Infetħu wkoll 2 pontijiet pedonali oħra u mina għal dawk li jivvjaġġaw bil-mixi jew bir-rota bħala parti mill-proġett tal-Marsa Junction, kif ukoll infetħet subway ġdida taħt triq tal-Barrani bejn Santa Luċija u Ħaltarxin. Bħalissa Infrastructure Malta qed tippjana proġetti simili b'konnessjonijiet aktar siguri għal mezzi alternattivi tal-ivvjaġġar f'lokalitajiet oħrajn.